Il-kumpanija lokali Elepec irrelokat il-fabrika ġdida tagħha minn Bulebel għal Ħalfar. Din ir-relokazzjoni saret b'investiment ta' 13 miljun euro u se tkun qed tfisser il-ħolqien ta' 35 impjieg ġdid. Dan ħabru l-Ministru għall-Ekonomija u l-Industrija Silvio Xkembri waqt li żar ix-xogħlijiet li qed isiru fil-fabrika l-ġdida f'Ħalfar. Il-fabrika f'Ħalfar se tipprovdi infrastruttura aktar adekwata, moderna u ikbar għax tuża l-massimu tal-art mogħtija. Il-Ministru Xkembri laqa l-esportazzjoni ta' Elepec lejn swieq Ewropej bħal dawk fl-Italja, fi Franza, fil-Ġermanja, fir-Repubblika Ċeka u fl-Ingilterra. Din il-kumpanija qed tesplora wkoll opportunitajiet ta' kummerċ fl-Afrika ta' fuq, partikolarment fil-Marokk. Il-kap eżekuttiv ta' Elepec, Joseph Borch, irrimarka li matul l-aħħar snin il-kumpanija investiet f'impjant u f'makkinarju u se tkompli tinvesti aktar kif tirriloka għal fabrika ġdida. Kenna nbidlu l-makkinarju għal makkinarju li juża enerġija b'mod iktar effiċenti. U kien hemm ukoll żieda ta' impjiegi over the years tlajna minn 60 impjegat u llum qegħdin 105. Il-Ministru Silvio Xkembri tenna kif il-kumpanija Elepec hija testimonjanza ċara tal-viżjoni li l-Gvern Laburista kellu għan-negozji f'pajjiżna. Qal li dan il-proġett juri l-mod tajjeb ta' kif in-negozji f'pajjiżna adattaw sabiex ikun assigurat il-futur tagħhom. Aħna dejjem għedna li rridu naraw l-niqpa għaddejjin nkunu ta' spalla n-negozji tagħna li minkejja l-pandemija ħadtilna ħafna mill-enerġija xorta qbajna għaddejjin fl-imkien ta' spalla ma' negozji biex jibqgħu jinvestu f'pajjiżna. Issa qed inħarsu lil il-pandemija qed inħarsu lejn rebbija ġdida sabiex investimenti bħal daw ninawguraw u nibdew naqtaw il-frott ta' ħafna ħidma li għamilna f'dawn l-aħħar snin.